tfal l-istorja li se naqra issa jisimha Kukku l-Kukkodril. Kukku. Kont se ngħidilhom jien x'isima l-istorja. Ngħidilhom jien. Iwa, mela issa jekk tittejda ejda, immejda pulita, mhux tajjat. Okay? Okay. Tfal, l-istorja se naqra issa jisimha Kukku l-Kukkodril. Bravo! ċaċfulu waħda. Bravo. Għajdulhom minn kiteb l-istorja tiegħek. Natalie Portelli. Bravo. Natalie Portelli. Kukku il-Kukkodril, storja ta' Natalie Portelli. Għanna, il-warret bil-mod. Kukku l-Kukkodril għam burdata ħażina u kellu sinna tuġaw. Issa ngħid lil xi annimal jittawwa l-falqi u jaqla s-sinna. Għal Kukku, x'għandek sinna tuġani, jossira. Ajma, warrajt bil-mod. Għandi sinna tuġani, tista' tuġa ħalqi u tneħħini. Għal staqsa Kukku lil-ħuta. Il-ħuta daħlet ġo ħalq il-Kukkodril. Kukku ta' Kukkodril li mqareb li kien bela l-ħuta. Għandi sinna it-tuġani, tista' taqbeż ġo ħalqi u tneħħili. Staqsa Kukku Zrinġ. Iż-żrinġ qabeż ġo ħalq il-Kukkodril. Kukku ta' Kukkodril li mqareb li kien bela liż-żrinġ. Inti hekk ġifieri. X'ġifieri? Ġifieri inti hekk kull minn ħajjejnek qed tibbilgħu. X'nagħmel allura? Ma nafx, x'taħseb li għandu jagħmel tfal? Ejja kompli. Għandi sinna tuġani, tista' ttir ġo ħalqi u tneħħili. Staqsa Kukku lill-Asfur. L-Asfur tar ġo ħalq il-Kukkodril. U Kukku ta' Kukkodril li mqaleb li kien x'għamel tfal? Bela l-Asfur. Vera ta' daħdi. Ejja, kompli. Inti taqra. All right. Kukku ra ħanżir selvaġġ inti issa. Għandi sinna tuġani, tista' tidħol ġo ħalqi u tneħħili. Staqsa Kukku. Il-ħanżir selvaġġ li jiġi da nara tfal. Isu tal-Lion King, ġvera. Il-ħansir selvaġġ daħal ġo ħalq il-Kukkodril. Kukku ta' Kukkodril li mqareb li kien bela lil-ħanżir selvaġġ. Jien ma nistax nifhem kif ħataddilu din is-sinna. Ma nafx intom, ma nafx li ħataddilu. Jekk ħatibqa' tiblaħħom, wejja, lex u wejja. X'affarijiet daw. Ejja nkomplu. F'daqqa waħda ra x'inhi tfal. Zebra. Għandi sinna tuġani, tista' tidħol ġo ħalqi u tneħħili. Staqsa Kukku. Iż-żebra daħlet ġo ħalq il-Kukkodril. Kukku ta' Kukkodril li mqaleb li kien bela liż-żebra. Etnajja naqra ħda l-ktieb. Arissa xaw miktub. Tafu taqrawa di grr. Kukku l-Kukkodril ħares madwaru. Ejja ħares madwarek. Ħares madwaru. U ma rax aktar innam annimali. Tkellem inti missek. Ara xi ġrani. Kull meta daħal xi ħadd f'ħalqi biex jgħinni. Blajtu. Għal Kukku. X'għamilt? Blajtu. Għal Kukku. F'daqqa waħda
Zaq kukku dit tagħmel ħafna ħsejjes. Ejja, din nistgħu naqrawha flimkien. Aw il-g, r, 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 mela g, r, gr, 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 it-tuġak zaqqek, iva. F'daqqa waħda, kukku fetaħ ħalq kbir. L-annimali kollha ħarġu minn ġo fih, jiftaħ ħalq kbir. Ma kinux kontenti b'kukku tal-li kien imqareb. X'inna sorta it-tuġani, quiet. X'ġara? Qed jimbaħ Norbert, iwa hi. U meta tgħid quiet, toqgħodx tajjat għax jgħid iktar minnek. Quiet. Tara, waqaf. Is-sinna xorta it-tuġani, aħjar ħallejt lill-annimali jgħinuni flok kont imqareb għal kukku l-kukkudrill. X'taħsbu intom tfal? Jien ukoll hekk naħseb qalbi li aħjar ħallejthom jgħinuk flok kiltom ma nafx jien. Isma' tfal. Ħanejdhom xi ħaġa jien. Għajdilhom int. Tfal, meta intom ikolkom xi sinna tuġakom, intom fejn tmorru? Tgħid mhux għand it-tabib. U għen jgħiduli. Mhux ħanejdlek, issa tfal jħallulna kumment hawn isfel u jgħidulna huma. All right, tfal, tistgħu tagħmlu xi ħaġa oħra? Iwa x'ħatqabbadhom. Ħanejdlek jien. Okay. Tfal, tistgħu tpenġu stampa tiegħi jew inkella tistgħu wkoll tpenġu l-isbaħ parti tal-istorja l-iktar biċċa li oġbitkom. Tajjeb, okay, ejja ngħidulhom bye. Bye. Bye tfal.